fil-qorti t-nejn fil ħodu kompla l-kas tal-qtil ta' xantel ketkuti li seħ fi fralija ta' fħaz zabbar, bis ta' ħħġa simborċ et ikun akkużad b'dan l-omicidju. F'din istedu ta' kien li l-ħu u l-lom il-vit ma sa' biex jatu xċida ta' fejn saħ u li kienu ilom jafu li l-akkużad min ta' e ta' li kien ħabib ta' l-vit ma kerstin ketkuti. Hul vitma fiex xidati għal li l-akkużat tasbis kien iċempillu biex ċajlu għaffarijiet fuq pal-min kien għadżidiet pal-ħabib fuq Facebook jew fejn tkun ħeda. Huwa komplajajt li ġastin Burċ għatmarjieti daħħala f-mokhuli u u ċantel ma kien uċbaqaw fil-imkien u liji għatmarjieti għadzt tkum jaw. Fl-axar perjodu għamelin atlet xul vitma xtaqli li la laffarijiet bejnietom, iżda għawn u kien skopra li l-akkużat kien saħan sitra tefa li l-loħtu l-isptar. Minnaħal l-ohra vitma Mirjam Ketkuti stqarret li meta xantel kien sejkolla l-ewel tarbija, l-akkużat kien mar jidla jien posta li t-tifla. L-om għalet u koll li l-akkużat kien dejjem isawat li l-xantel u għanka jaddida bitfall fl aħħar jem komplet tajtlom l-akkużat kien juqot jistenna l-vitma d lura l-ura d-dar antomma u kien jeddida li jekk ma murx l-ura antomma juqtola. Intant fis seduta kim mistenni jixet u koll ħabib tal-akkużat izda dan xut ma derx u għalek se jiġi immultat mit-teuro. L-avukat defensur Franco De Bono talab għal-ħelsin mill arrest tal-akkużat izda l-prosekuzzjoni ma eċ it-talba minħabba li l-akkużat juqot rib il-familja tal-vitma. L-avukat Stefani Karwana et rapprezenta l-familja tal-vitma fil-waqt li għal-akkużat deru l-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri. il preseduta mill maġistrat Rachel Montebello. Il-kas ser ikompli jistema fil-11 ta' settembru.